Wara s-suċċess ta' ŻiguŻajg Festival f'Novembru li għadda, s-Fondazzjoni Kreattività qed tniedi t-tieni edizzjoni tal-istaġun ta' ŻiguŻajg ta' din is-sena. Taħt il-patronċinju ta' MART il-Prim Ministru Dr Lydia Abela. Din l-edizzjoni b'kollaborazzjoni ma' t-tim ta' ŻiguŻajg Festival għandha 13 il-proġett b'iktar minn 35 artist u 6 forom kreattivi differenti li jvarjaw mil-letteratura għat-teatru, film u mużika. Preżenti għat-tnedija kien hemm Dr Lydia Abela fej semmiet kif l-arti minn dejjem kienet għall-qalba u sostniet kif matul il-vjaġġ ta' binta Giorgia Mae hija talmet kemm importanti li lit-tfal nintroduċuhom għall-esperjenzi artistiċi. Għaliex l-arti ġerhom ikunu immaġinattivi, l-arti tgħallimhom ukoll fuq esperjenzi varji bħal xjenza, l-istorja, il-kultura u allura meta t-tfal ikunu viċin. Daqshekk tal-arti nemmen illi l-vjaġġ edukattiv tagħhom ikun ħafna aħjar. Allura nħeġġeġ lill-adulti biex jagħtu din l-opportunità jiftħu l-bibien beraħ tat-tfal tagħhom u ġibuhom hawnhekk ġewwa spazju kreattiv biex ukoll igawdu minn dan l-istaġun ta' ŻiguŻajg. Iċ-ċermen tal-Fondazzjoni Kreattività Rupert ċefajn tenna li bil-pandemija tal-COVID-19 is-settur kreattiv ħadaqa kbira. Tant li ŻiguŻajg Festival ħaxejra differenti. Dan billintwerew fuq l-internet l-10 produzzjonijiet li laħqu udjenza ta' 13 il-1000 persuna. Id-direttur artistiku ta' Fondazzjoni Kreattività Daniel Azzopardi tenna li permezz ta' din is-sensiela ta' avvenimenti qed ikomplu jintlaħqu udjenzi iżgħar fl-età. Is-suċċess tal-festival ta' ŻiguŰajg wassalna biex l-udjenzi tagħna kienu titolbu iktar attivitajiet ta' dak it-tip li huma għat-tfal u żgħażagħ matul is-sena kollha. Allura ħassejna bħala fondazzjoni l-importanza li dawn l-attivitajiet nagħmluhom tul ix-xhur kollha u jkun hemm kostantament attivitajiet fejn nies mhux biss għandhom dawk l-axar tiem tal-festival ma matul is-sena jistgħu jesponu lilhom infushom għall-kreattività u għax-xogħol kreattiv għall-aħħar tal-artisti li nkunu qed naħdmu magħhom. Il-Ministru għall-Arti Jose Herrera sostna kif matul dawn l-aħħar 7 snin sar investiment ta' aktar minn 2 miljun euro f'dan il-festival. Dawn l-aħħar snin ukoll il-baġit li qed nallokaw għal dan il-proġett irdoppja. Jiġifieri inħares il-qoddim bċertu ottimizmu li aktar ma jaddiżmien aktar nirrealizzaw kemm importanti li żgħażagħ u t-tfal tagħna nagħlmuhom u nattirawhom lejn l-arti kreattiva.